F'Marzu 2013 il-politika f'pajjiżna nbidlet darba l dejjem u minħaseb li dan il-moviment li bnejna flimkien spiċċa, illum ħa risposta kbira. Moviment li laqa u għaqqad nies mhux bil-bnadar u l-kuluri imma bl-ideali u l-valuri. Dan kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat f'attività politika fl-Imqabba il-ġimgħa filgħaxija. Preferenza diretta għal Cyrus Engerer, il-Prim Ministru saħaq li Engerer ma kienx tal-passaġġ imma l-għażla li ħa u l-mod kif tkellem juru rġulija kbira li poġġa lill-moviment il fuq minnu nnifsu. U dik hija għażla li tagħmlu bħala soldat tal-azzar ġdid li fil-mument tal-prova kien hemmhekk, baqa' hemmhekk, ħajibqa' hemmhekk kif aħna għadna miegħu, nibqgħu miegħu ħaġa waħda, solidarjetà sħiħa. Indirizza lil laburisti li dejjem segwew lil Partit Laburista fejn saħqilhom li jekk qatt kien hemm xi differenza bejn laburisti antiki u ġodda, dik tħassret darba l dejjem. Għaqdetna fl-ogħla livell possibbli, għaqdetna bħal-aħwa li ma jiġħdu qatt lil xulxin, aħwa li jibqgħu ma' xulxin, aħwa li jaqbżu għal xulxin, aħwa li jħobbu lil xulxin. Tenna kemm hu kburi b'dan l-moviment u qal li Cyrus għenu fil-mixja tiegħu biex jabbanduna l-preġudizzji li kellu u biex jaħdem sabiex f'pajjiżna jkollna ugwaljanza sħiħa, ugwaljanza li jew temmen fiha jew tiġħadha. Fil-waqt illi ħadd ieħor baqa' bil-qiegħda rasu baxxuta għal preġudizzju id-39 illi jaħna omna bil-wifqa bi kburija wedna iva għall-ugwaljanza. Il-Prim Ministru qal li jinsab dispjaċut tal-persegwitazzjoni li Engerer u l-familja tiegħu sofrew wara li dan 3 snin ilu qal dak li jaħseb. Il-Prim Ministru saħaq li d-deċiżjoni ħallija fidejn Engerer għaliex kien jaf li kien se jieħu d-deċiżjoni tajba. Mod konvint, mod ta' spirtu ta' moviment li jgħix, qed jgħix u jibqa' jgħix, nivvotaw għal kandidati kollha tal-Partit Laburista biex nuru li dan il-moviment huwa ħaj u ħajamel minn Malta enerġija pożittiva.